Il-ġimgħa li għaddiet waqt attività politika fil-Gargur, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista jekk jerġa' jitla' fil-Gvern se jindirizza l-problemi li jiffaċċjaw persuni transgender f'pajjiżna. Dikjarazzjoni li ġabet reazzjoni ta' uġieħu rabi għal Joan Kassar, persuna transgender ta' 31 sena. Tħossok imdejqa? Għamilt lejl ma narqodx ċerġajt. So missa drajtom daw l-affarijiet. Il-battalja ta' Joan Kassar ilha għaddejja mill-2006, meta dak iż-żmien kienet applikat biex tkun tista' tiżżewweġ, xi ħaġa li ġiet rifjutata mill-Istat minkejja li għamlet operazzjoni fejn bidlet is-sess tagħha u li permezz tagħha inbidel is-sess tagħha wkoll fuq il-karta tal-identità u fuq iċ-ċertifikat ta' twelid. Minkejja li Joan rebħet kawża ċivili u kawża quddiem il-Qorti Kostituzzjonali Maltija, iż-żewġ sentenzi ġew revokati permezz ta' appell mill-Istat Malti. Kien għalhekk li Joan Kassar fetħet kawża fil-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem li mistennija tinqata' fix-xhur li ġejjin. Quddiem dan kollu li għaddiet minnu Joan Kassar tgħid li ma tistax tifhem kif il-Prim Ministru Lorenz Gonzi issa qed jipprova jġiegħel lin-nies jemmnu li se jaħdem għal persuni bħala. Ma nafx kif qed jipprova jġal lin-nies jemmnu li kien warajna jew ħajamel xi ħaġa fuq l-affarijiet tagħna. Għax dan li għaddejja bil-qorti 7 snin, jekk mhux xi ħaġa iktar. U rbaħtilu darbtejn u baqa' jappella ħieli. Issa qiegħda fil-Qorti Ewropea u qegħdin finali. Kassar tgħid li l-Prim Ministru għamel din id-dikjarazzjoni sempliċiment għaliex waslet l-elezzjoni. Allura hemmhekk tħossok imweġġa' u mbagħad meta tisimgħu jgħid li ħajkun warajnu ħajamel dawn l-affarijiet. Mhix vera tiġa lin-nies jemmnu dawn l-affarijiet. Għax inti għaddejt minna esperjenza. Eżatt, mhix vera u kollu gideb jien għalija. Issa x'waslet l-elezzjoni. Kollu gideb hu. Iżżid li minflok jgħid li se jdaħħal liġi għax tkun inqatet kawża fl-Ewropa kontra tiegħu, il-Prim Ministru jmissu qabad u ta' drittijiet tagħha. Wara kulħadd taref u jiena billi qalli skużani u ma kienux intenzjonati li jweġġawni. Ifimni xi ħaġa banali tgħidlek imbagħad. Ifimni huma kienu jafu dal-każ Malta kollha saret taf bih, naħseb anke l-barranin jafu bih, aħseb wara l-Prim Ministru. Fimt, ġifieri kieku vera rridu jgħinuni, kienu jagħmlu xi ħaġa. Fil-leġislatura li għadha kif intemmet kien saħansitra ppreżentat Gender Identity Bill mid-deputat Evarist Bartolo. Iżda l-Gvern ma resqux għad-diskussjoni u fil-manifest tiegħu l-elezzjoni ġenerali tal-2013 ma jagħmel l-ebda referenza għal din il-liġi. Bil-proposti fir-roadmap tiegħu Gvern ġdid iddaħħal liġi realistika li tidentifika l-identifikazzjoni tal-persuni transgender. Il-partit tiegħi li dejjem ivvutajtlu warrabni. Għall-inqas hemm xi ħadd bideh miftuħa u naf li 100% li ħajsma' l-kliem tiegħi wkoll.